Il-Partit Nazzjonalista jrid jagħmel il-parti tiegħu biex jittaffa l-uġigħ ta' daw kollha li spiċċaw bla xogħol f'dawn l-aħħar ġimgħat. Hekk staqar il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia f'waħda minn sensiela ta' intervisti ma' ġurnalisti differenti, din id-darba ma' Matthew Zammit tal-Orizzont. Bħalissa l-iktar frott li interessa lili bħala Kap tal-Partit Nazzjonalista huwa dak il-frott li nixtieq li naħsdu mill-ħidma tagħna bħala pajjiż sħiħu wieħed flimkien illi nikkreaw opportunitajiet tax-xogħol ħalli nsalvaw l-impjiegi illi diġà qegħdin f'periklu. Partikolarment meta naraw issa żmien ieħor jibes illi ġej fuqna, mhux Malta biss mad-dinja kollha. Ukoll dawk illi diġà qegħdin f'din is-sitwazzjoni ngħinuhom u mantuhom il-kuraġġ it-tama illi ħarġa jkollhom impjieg kemm jista' jkun malajr. U qal li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jaħdem biex verament ikun tan-nies u qed jaħdem biex jifhem aktar dak li għandhom bżonn u li jagħmel dan b'umiltà. Jiena ma nemminx fil-politika tal-arroganza, jew fil-politika illi inti timponi, imma li tipperswadi li tfiem illi l-ewwel tħoss u jkollok l-abilità illi dak li qed jgħidu n-nies illi jaspiraw tkun magħhom hemmhekk. Adrian Delia saħaq li l-Partit Nazzjonalista mhux qiegħed hemm biex jikkritika biss. X'aħ nikkritika biss, kemm trid għandi fuq xiex nikkritika u nikkritika fejn hemm ħażin tittajdu. Imma mbagħad l-affarijiet ta' kuljum tan-nies li jridu l-ġustizzja imma jridu jieklu. Iridu jitemgħu lil-uliedhom, iridu jedukaw, iridu jilbsu, iridu jgħixu ħajja deċenti. Dak l-obbligu tagħna bħalissa. Huwa faħħar ix-xogħol tajjeb li sar mill-awtoritajiet tas-saħħa tul il-pandemija, fosthom is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika u mill-Ministru tas-Saħħa, iżda esprima d-diżappunt għal mod kif il-Prim Ministru ma għamel l-ebda stedina lill-Partit Nazzjonalista biex jikkontribwixxi huwa wkoll f'dan iż-żmien ta' sfida biex jinstabu is-soluzzjonijiet. Il-Gvern waħdu mhux se jsolviha. L-Oppożizzjoni lanqas. Il-Gvern, l-Oppożizzjoni, l-stakeholders kollha, il-korpi kostituiti, l-unions, fl-imkien irridu naħdmu, inkella ħajweġġaw in-nies. Adrian Delia sostna li madankollu l-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabu appoġġ minn diversi setturi u li wħud minnhom imbagħad il-Gvern spiċċa adottom ukoll. Illi kien hemm ħafna minn dak li għadna illi sab is-sopport ukoll tal-korpi kostituiti u l-Gvern implementa parti minnhom. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-pajjiż se jkun qed jiffaċċja aktar sfidi fil-ġimgħat li ġejjin u li jeħtieġ inkunu sensittivi għal problemi tan-nies. Jonqos ħafna xi jsiru. Naħseb illi dal-Gvern l-iktar fil-Parti Ekonomika però u fil-Parti Soċjali kien insensittiv, mhuwiex qed jiddeskrivi l-problema, mhuwiex qed jara x'inhi l-viżjoni aħseb wara joffriha u billi titfa' l-problemi taħt it-tapit mhux se tasal. Adrian Delia tkellem dwar il-programm ġdid li nieda l-Partit Nazzjonalista, programm li hu mibni fuq valuri sodi u li se jkunu rappreżentati b'wuċuħ ġodda. Dwar l-allegazzjonijiet fuq id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona, Adrian Delia qal li Robert Abela għandu ħafna xi wieġeb. U naħseb il-Gvern għandu xi wieġeb, il-Gvern għandu x'jaħbi u l-Prim Ministru jrid jieħu pożizzjoni ċara jekk il-patt imxajtan għamlu xu jew daħlu xfih. Kristina Majra, Net News.